Il-Kummissjoni kontra l-Vjolenza Domestika u l-Vjolenza Bażi tal-Ġeneru l-MCAST iffirmaw ftehim għal 3 snin li ġejjin biex tiġi indirizzata u jitqajjem għarfien dwar il-pjaga soċjali tal-vjolenza domestika. Fil-fatt dan il-Memorandum of Understanding se jsiru anke korsijiet relatati mas-suġġett ta' vjolenza domestika u vjolenza abbażi tal-ġeneru. Il-Kummissjoni kontra l-Vjolenza Domestika u l-Vjolenza abbażi tal-ġeneru se tkun qed toffri l-għarfien espert tagħha f'dan is-settur. Il-korsijiet apparti t-talim teoretiku fil-klassi se jinkludu opportunitajiet ta' esperjenzi għall-istudenti u r-riċerka. Il-Kummissarju għall-Vjolenza Domestika Audrey Friġġieri se tkun qed toffri l-għarfien espert tagħha f'dan is-settur. Aħna bħala Kummissjoni kuntenti ħafna b'din l-inizjattiva li jiffirmajna llum mal-MCAST. Għal raġuni li din tfisser li aktar żgħażagħ Maltin u Għawċin issa jista' jkollhom aċċess għal taħriġ sabiex ikunu jistgħu jgħinu lil ħaddieħor. Il-prinċipal tal-MCAST il-Professur James Kakija saħaq li l-MCAST dejjem tara li tpoġġi lill-istudenti tagħha f'sitwazzjonijiet prattiċi li lin mill-klassi u b'hekk dan il-ftehim se jkompli jgħin itaffi l-vjolenza domestika f'pajjiżna waqt li jservi ta' għodda edukattiva għall-istudenti. Dan huwa ftehim li se jagħtihom opportunità jagħmlu riċerka, se jagħtihom opportunità li jkollhom placements fuq postijiet tax-xogħol fejn nistgħu niġġieldu l-vjolenza domestika. Il-ftehim ġie persedut mill-Ministru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza Edward Zammit Lewis u mis-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rosjen Kutajjar. Il-Ministru Zammit Lewis irrimarka li l-vjolenza domestika ma tinelibx biss bl-infurzar iżda permezz ta' aktar edukazzjoni. Il-ġlieda kontra l-pjaka tal-vjolenza domestika niġġielduha mill-erq tagħha li hija l-edukazzjoni li nbidlu l-mentalità tan-nies, il-mentalità anke tal-aggressuri fil-konfront tal-vittma. Is-Segretarju Parlamentari Rosjen Kutajjar tennit tgħid li hija temmen bisħieħ li l-edukazzjoni hija għodda importanti speċjalment fir-rigward tal-vjolenza domestika. Nappella biex bħala soċjetà ma ndawrux wiċċna lejn din il-pjaga tal-vjolenza domestika bħala gvern kommessi biex verament insaħħu u nagħtu diversi għodot lil kull min b'xi mod għaddej minn xi tip ta' abbuż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.